Senjuri, insemmilkom u ringrazzjakom bħal dejjem tal-li għattu miegħi u flimkien mat-tip taqribna għal dan il-ftit minuti sabiex nkunu nistgħu naġġornawkom dwar dak kollu li qed jiġri madwarna. Dejjem naturalment b'doża politika, ma nistgħux ma nitkellmux dwar ir-riżenja tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech, il-kap nazzjonalista. Illum se nkunu qegħdin nitkellmu wkoll iżjed fid-dettall dwar lil mill-proċess ukoll dwar dak li qal Bernard Grech innifsu wara li ħabbar ir-riżenja u indirizza lill-ġurnalisti barra d-dar ċentrali. Ħanħalli fidej Nolin fej tistgħu taraw aktar spjegazzjoni ta' dak li ntqal fej Bernard Grech meta ġie mistoqsi forsi xi rnexxielu iwettaq f'dawn il-5 snin li qatta bħala kap tal-Oppożizzjoni u bħala kap tal-Partit Nazzjonalista jagħmel referenza li lil mill-ħmerijiet iħoss li rnexxielu jaqgħad il-Partit Nazzjonalista u għamel il-partit aktar b'saħħtu. Inħallu fidej Nolin sabiex jispjegana aktar fid-dettall. Bernard Grech li rriżenja minn kap tal-Oppożizzjoni wara kważi 5 snin iħoss li rnexxielu jaqgħad il-partit. Il-highlight tiegħi naħseb illi jibqa' il-fatt illi jiena mingħajr ħafna ħmerijiet ħalli npoġġi dik il-kelma naħseb illi rnexxiel il-partit verament inġibu jaħdem u jitkellmu u jaħdmu flimkien in-nies. Fil-verità lkoll nafu li kienu diversi fazzjonijiet f'dan il-Partit Nazzjonalista li jidher li għandhom aġenti ferm differenti minn ta' xulxin u dan imur il-bot ħafna mill-laqda li semma Bernard Grech. Wieħed ma jistax ma jsemmix il-fazzjoni ta' Jason Azzopardi, Carola Aquilina u Roberta Aquilina fuq naħa u l-fazzjoni ta' Adrian Delija fost l-oħrajn. Jidher li l-Partit Nazzjonalista għandu problema ta' identità, għandu diffikultà ta' viżjoni ta' fejn irid jasal. Sanettant is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista, Charles Bonello, għalli l-proċess kemm jintażel kap ġdid għandu jieħu sa massimu ta' 3 xhur oħra, jiġifieri sal-10 ta' Settembru li ġej. Se jsir ukoll Kunsill Ġenerali u wara jiskatta l-proċess għal nomini ta' kandidati bil-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista ikollha sa 6 ġimgħat biex tagħmel id-due diligence. Bonello spjega li jekk tikkontesta persuna waħda jivvotaw biss il-Kunsillieri Nazzjonalisti, iżda f'każ ta' żewġ kandidati jivvotaw it-tesserati. Fl-eventwalità li jkun hemm 3 jew iżjed, l-ewwel ikun il-Kunsill Ġenerali li jniżżilhom għal 2 u ġimagħtejn wara issir elezzjoni mit-tesserati bejn iż-żewġ kandidati. Nistennew u naraw. Grazzi lilek Nolin ukoll tal-ispjegazzjoni li għaddejtilna fatwali u konċis bħal dejjem dettaljat, però fi ftit minuti intom ukoll tkunu tistgħu tifhmu dan il-proċess issa li jrid jieħu l-ħajja sabiex jkun jista' jinħatar kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Nħeġġixkom ukoll li l-istazzjon wan li lin ukoll mill-element politiku tiegħu ser ikun qed jaġġornakom fatwalment dwar il-proċess li għandu jieħu kif spjega tajjeb ukoll Nolin sa Settembru ġifieri sa tmiem ta' dan is-sajf sabiex ikun jista' jinħatar l-istess kap tal-Partit Nazzjonalista. Senjuri, ħatijaj xejn iżjed xinżid li filli nirringrazzjakom bħal dejjem, nirringrazzja wkoll it-tim tal-produzzjoni tat-tim Qribna illi jgħaddi dan il-programm lilkom ta' kuljum kemm jista' jkun ukoll aġġornat, reali, kontemporanju sabiex ikun jista' jindirizza u jitkellem dwar l-iktar affarijiet riċenti li jkunu qegħdin iseħħu f'pajjiżna minn jum għal jum. Minn ħatijaj ma baqa' li xejn iżjed xinżid li filli nirringrazzjakom u nsellmilkom.